Il-bżonn ta' riforma fil-ġustizzja li verament tindirizza l-problemi fil-qrati, speċjalment fl-istennija twila biex inqataw il-każi, kienu l-qofol tad-diskors fl-okkażjoni tal-inawgurazzjoni tal-imħallef Mizzi. L-imħallef għalli kieku kull persuna li taħdem fil-qrati tuża il-bon sens, kieku l-qrati ma kienx ikollhom qudiemhom l-ammont ta' kawżi li hemm illum. Semma li l-ġudikanti għamlu ħafna xogħol li ma jidirx u sostna li l-gazzetti donnom aktar interessati biex iġibu l-aħbarijiet negattivi. Spjega li għalkemm jeżistu l-problemi hemm bżonn li tinstab perspettiva reali bilan li tindirizza l-problemi li tintaqa' magħhom il-ġudikatura. Din kienet l-ewwel seduta tal-imħallef Mizzi u ħafna lqgħu b'ferħ u antiċipazzjoni l-appuntament ta' Mizzi. Fost dawk li awguraw l-isbaħ suċċessi lill-imħallef Mizzi kien hemm bint l-imħallef Aleksandra Mizzi. Dejjem kont gburija tal-papa tiegħi u ġenituri tiegħi imma llum speċjali ilu maġistrat u mħallef issa l-kważi 26 sena, ġifieri jiena dejjem nafu bħala ġudikant. Imma ovvjament din ilha li nistennewha u kuntenti ħafna. Antonio Mizzi li kien ilu jservi bħala maġistrat għal 26 sena għalli normalment f'dawn id-diskorsi wieħed jiffoka fuq il-bżonn ta' riforma fil-ġustizzja. Madanakollu Mizzi qalli minħabba l-Kummissjoni maħtura speċifikament biex tanalizza s-sistema ġudizzjarja għatrid tippreżenta r-rapport finali tagħha huwa maħas li għandu jitkellem dwar dan. Intant f'din l-okkażjoni tkellem ukoll il-Viċi President tal-Kamra tal-Avukati Ian Spiteri Bailey fejn enfasizza l-importanza li jkun hemm rispett kollettiv li minnu għandhom igawdu l-ġudikatura u l-qorti. Fost dawk preżenti għaċ-ċerimonja minn barra mart l-imħallef l-Europarlamentari Marlin Mizzi u bintom Aleksandra u l-familjari tagħhom kien hemm il-President ta' Malta Giorgia Bela, il-Ministru tal-Intern Manuel Mallija, is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonici, is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura u l-Kunsilli Lokali Jose Herrera, il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Beppe Fenekadami, il-Prim Imħallef Silvio Camilleri, l-Avukat Ġenerali Peter Grech, il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit, l-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia u numru ta' mħalfin u maġistrati u avukati.